It-tnejn fil-għaxija l-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Angelo Farrugia ikkorreġa rapport skorrett tat-Times li fl-istess jum li ġie ppubblikat ir-rapport ftaħret li rebħet numru ta' premijiet tal-Istitut Ġurnalisti Maltin. Ir-rapport in kwistjoni der fl-aħħar ħarġa tas-Sunday Times fejn ingħad li fl-2013 kienu saru xi tibdiliet fil-kodiċi ta' etika marbuta mad-dikjarazzjonijiet tal-assi kif iffissati fl-1994. Iżda dan mhux minnu kif saħaq l-Speaker. Nixtieq bħala President tal-Kamra nagħmel referenza għal artiklu der fis-Sunday Times tal-bieraħ fl-ewwel faċċata u bagħad ikompli fil-faċċata l-oħra tal-Sunday Times fejn hemm it-titolu MPs refuse to divulge family assets. U hemm miktub minn Ivan Martin u Matthew Xwiereb, però hemm miktub u hawnhekk is-sedja tħoss li għandha tirrimarka fejn dawn kitbu, jew kiteb, ma nafx min kiteb minnhom, però ċertament min kiteba verament skorret u nitlob li jiġi jsir korrezzjoni. Fil-waqt li l-Speaker tal-Parlament saħal li ma seħ l-ebda tibdil u dak li daħal fl-1994 għadu jgħod sal-lum, l-Speaker spjega kif ħass li kellu intervjeni u kien lest jippreżenta dikjarazzjoni tal-assi tiegħu lit-Times. Jiena hawnhekk ħassejt li għandi nintervjeni għaliex jiena ġejt l-Speaker fl-2013 kif tafuntkom Marzu fit-8 ta' Marzu. Kieku ġew għandi u talbuni kopja tad-dikjarazzjoni tal-assi kont intihom waħda. L-Speaker tal-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż qal li r-rapport tat-Times mhuwiex veritier u jiżvija lil kull qarrej. Għalhekk talab lill-editur tat-Times biex jikkoreġi r-rapport. Din għadha l-istess għallum, ma saret l-ebda emenda minn 1995 u nħoss li din hija xi ħaġa li mhix veritiera, tiżvija lil kull qarrej u ċertament kieku għamlu l-inqas riċerka billi daħlu fil-Google u sempliċement jitlu fuq dikjarazzjoni tal-assi kien isiba hemmhekk is-Sur Martin jew min huwa jew is-Sur Xwiereb u għalhekk nitlob li Clerk of the House biex jieħu nota ta' dan kollu jikteb l-editur tas-Sunday Times biex isir korrezzjoni meħtieġa f'isem l-ogħla tal-pajjiż.